Il-Kummissarju tad-Dipartiment tat-Taxxa Marvin Gertie se jkun qed jixed quddiem il-Kumitat Parlamentari għall-Istandards fil-Ħajja Pubblika dwar ir-rapport tal-Kummissarju għall-Istandards fil-Ħajja Pubblika George Kizler fuq Rożjenko Tajjar. Dan skont rakkomandazzjoni tal-Speaker u li magħha qablu żewġ deputati tal-Gvern membri f'dan il-Kumitat, il-Ministru Edward Zammit Lewis u l-Web tal-Gvern Glenn Bedingfield. Min-naħa l-oħra l-Oppożizzjoni votat kontra permezz tad-deputati nazzjonalisti membri f'dan il-Kumitat Karol Akulina u Teris Komodini Kakija. Bejn il-Gvern u l-Oppożizzjoni ma kienx hemm bil dwar min għandu jitla' jixhed dwar ir-rapport ta' Kizler fuq Rożjenko Tajjar. In-naħa tal-Gvern qablet li waqt id-diskussjoni tar-rapport ta' George Kizler għandu jitla' jixhed il-Kummissarju tat-Taxxa iżda l-Oppożizzjoni ma rriditx dan u riedet li jerġgħu jitilgħu jiġdu persuni oħra li diġà xedu quddiem Kizler. F'waħda mill-laqgħat preċedenti ta' dan il-Kumitat tela quddiem l-istess Kumitat George Kizler li qal li mhux ċert li Rożjenko Tajjar ħadet flus f'senserija dwar xiri ta' proprjetà fl-Imdina minn Jorgen Fenek. Meta kien mistoqsi mill-Wib tal-Gvern Glenn Bedingfield, Kizler tkellem fuq probabilità u mhux ċertezza. Fl-aħħar jiem ukoll Charles Farrugia kiteb li l-Speaker fejn iddikjara li kien hu li ħal flus f'senserija u mhux Rożjenko Tajjar. Intant fil-laqgħa tal-ħamis filgħodu qambad tibek min-naħa tad-deputat tal-Oppożizzjoni Karol Akulina wara l-vot tal-Speaker. Paċenzja, jien ma naċċettax dal-paroli fil-vojt. Dan huwa dak li ktib. Fil-vojt. Bħala paroli fil-vojt. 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 All right. Fil-vojt inti tkun meta Mela. L-arroganza tisboq kull Ek joġbok il-mikrofon.